Step Up on Equality on Music huwa proġett li jagħmel differenza lil żgħażagħ b'Down Syndrome permezz tal-mużika. Dan huwa proġett li jkompli fuq proġett preċedenti li ġie finanzjat mill-Premju tal-President tal-Kreattività fejn iż-żgħażagħ ġew introdotti għal sistema innovattiva ta' kif jaqraw il-mużika, mhix ibbażata fuq metodu tradizzjonali imma bbażata fuq kuluri. Il-proġett attwali qed joffri servizzi individwali ta' tuition lil dawn iż-żgħażagħ fejn eventwalment l-intenzjoni hija li jkollna anke gruppi mużikali. Dan il-proġett qed jiġi mentored minn Resonari School mill-kreaturi ta' din is-sistema li operaw ġewwa din l-iskola għal tfal b'diżabilità.